Il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza Helena Dalli iffirmat ftehim mal-Kummissarju Għolja Awstraljan għal Malta Julian Hinds għal aktar kooperazzjoni bejn il-pajjiżi dwar l-ugwaljanza tal-ġeneru. Il-ftehim jorbot liż-żewġ pajjiżi li jaqsmu l-informazzjoni dwar l-aqwa prattiċi u li joffru assistenza teknika u reċiproka fit-tfassil u l-implementazzjoni ta' politika dwar il-vjolenza bbażi tal-ġeneru fost temi oħra. Dan fil-kuntest tal-miri għall-iżvilupp sostenibbli tan-Nazzjonijiet Magħquda, b'mod partikolari mira dwar l-ugwaljanza u l-emanċipazzjoni tan-nisa. Il-Ministru Helena Dalli saħqet li Malta u l-Awstralja għandhom ħafna komuni fuq is-suġġett u saħqet li flimkien mal-avvanzi li għamlet Malta pajjiżna għandu wkoll strateġija l-vjolenza bbażi ta' ġeneru. Din istrateġija ngħidu willi rridu naħdmu kemm jista' jkun ma' pajjiżi oħra fejn avvanzaw fuq din il-materja li qegħdin nilleġislaw fuqha u li qegħdin nagħmlu l-istrateġija għalija sabiex nitalmu minn pajjiżi oħra li huma avvanzati f'dan il-qasam. Il-Kummissarju Għolja Awstraljan għal Malta saħqet li pajjiżna għamel qabża kbira minn pajjiż li d-divorzju kien illegali għal pajjiż li sar jaċċetta żwieġ bejn koppji omosessuali u jirrispetta l-libertajiet ċivili. I think you're very socially progressive, particularly for a country which is small and quite I wanted to say is religious, so has big Catholic influence. So for a country which not long ago had divorce as illegal, now has gay marriage and equality of the sexes that way. So I applaud what Malta is doing also for women. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.